L-Avukat Ġenerali għadda kopja tal-inkjesta Igrant lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ftit sigħat biss wara d-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali li fjordnat li jingħata kopja tal-inkjesta. Dan fl-istess waqt li ċaħdet it-talba tiegħu li l-inkjesta tiġi pubblikata fl-intir tagħha. Fi stqarrija l-Avukat Ġenerali qal li għal-ħabta ta' 2:30 ta' wara nofsinhar, l-Avukat Ġenerali għadda kopja uffiċjali u ċertifikata tal-oriġinali tal-proċess verbal tar-rapport tal-inkjesta. Iżda sija wara li l-qorti tagħti d-deċiżjoni tagħha l-Kap Nazzjonalista ddeċieda li jmur quddiem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Hemmhekk tilifgħu beda jgħajja taxra l-kameras qudiemu. Isteriku għall-aħħar rid il-kopja tal-inkjesta Igrant fideh dak il-ħin stess. Inkjesta ta' madwar 1500 paġna li konkludiet li sar frame up fuq il-Prim Ministru l-familja tiegħu permezz ta' dokumenti folots. Mistoqsi jekk kienx se jippubblika l-inkjesta Igrant wara l-qorti ċaħdet it-talba tiegħu li l-inkjesta tiġi pubblikata fl-intir tagħha, Delija fetaħ attakk fuq l-Avukat Ġenerali. Delija, għandek fiduċja fil-qrati? Naħseb aħjar issaqsu lill-Avukat Ġenerali. Ħatippubblika. U ninsistu, jiena ħaninsisti l-Avukat Ġenerali jirreżenja. Ħatippubblika l-inkjesta. Aħjar issaqsi l-Avukat Ġenerali li tijuli. Ħatippubblika. Mhux qiegħed fidejja. Ħatippubblika Mhux l-inkjesta. qiegħed fidejja. Adrian Delija naqas ukoll milli jgħid jekk għandux fiduċja fil-qrati Maltin. Għandek fiduċja fil-qrati? Għandek fiduċja fil-qorti? Għandek fiduċja? Good morning. Good morning. Good morning. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal fi stqarrija li l-Prim Ministru żamm kelmtu meta ta' direzzjoni ċara li r-rapport tal-inkjesta Igrant irid ikun ippubblikat. Innota li fl-aħħar xhur il-Prim Ministru ħalla l-kors tal-Ġustizzja jieħu l-ħin tiegħu wara li kien il-kap tal-Oppożizzjoni li għażel li jiftaħ proċeduri fuq din il-materja. Qal li issa li l-każ il-qorti huwa magħluq, il-Prim Ministru ddikjara li qed jagħżel li jżomm l-impenn politiku tiegħu u jippubblika l-inkjesta b'mod sħiħ, b'mod li ma jippreġudikax l-investigazzjonijiet u d-dettalji ta' min m'għandux jaqsam mal-każ investigat. Dan anke jekk il-qorti ma qalitx li għandu jsir dan. Il-Partit Laburista sostna li kien il-Prim Ministru li talab din l-inkjesta u fakkar li meta tlestiet u rrit il-qlajja li Igrant kienet tal-familja tiegħu kienet l-ikbar frame-up politiku fl-istorja politika ta' pajjiżna. Dan urew il-konklużjonijiet li fi kliem Adrian Delija stess jirriflettu dak li hemm fil-kumplament tal-inkjesta. Fil-fatt stqar li la darba jaqra l-inkjesta, Adrian Delija se jkollu jgħidilna u se jerġa' jipprova jieħu passi kontra min għamel tiegħu din il-gidba. Għax issa mhux se jibqalu skużi biex ma jwettaqx dan għal il-Partit Laburista. Tem jgħid li Adrian Delija għandu jgħid ukoll jekk hux se jitlob inkjesta dwar l-allegazzjonijiet serji li hemm imdendlin fuqu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.